Tlesta u ġie inawgurat proġett ta' rinnovar li involva xogħol estensiv fl-istadium tal-atletika Matthew Micallef St. John fil-Marsa. Dan b'investiment ta' €2.5 miljun. Bekk l-atleti Maltin li ta' kuljum jagħmlu l-almu tagħhom u jitħarġu fid-dixxiplini differenti tal-atletika, issa se jkunu jistgħu jagħmlu użu minn kliniċi, lecture room u changing rooms ġodda fost oħrajn. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat kif bekk issa l-atleti se jgawdu minn faċilitajiet attrezzati kif jixirqilhom biex jiksbu ir-riżultati. Dwar dan tkellimna mal-perit tal-proġett u l-coach Mario Bonello. Il-grupp ta' periti li konna naħdmu fuqu kunu kollha atleti. Allura konna nafu eżattament dak li għandna bżonn f'din il-faċilità u x'jonqos biex ikonna faċilità ta' verament ta' dak li jkollhom bżonn l-atleti waqt li jitrejnjaw. Minnaħa l-oħra, bl-aspett forsi ta' coach u direttur tekniku tal-Athletics Malta, issa b'dawn il-faċilitajiet verament qed inkomplu nippreparaw anke għall-lob tal-pajjiż iż-żgħar kif nixtiequ. Dan l-istadium tal-atletika tlesta propju ftit xhur qabel pajjiżna jospita l-lob tal-pajjiż iż-żgħar f'Mejju li ġej. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar qal li l-aspettattiva hija li waqt dawn il-lob naraw il-bandiera Maltija u nisimgħu l-innu Malti. Bla dubju ta' xejn din hija ġojjella l-atletika Maltija. Issa minn trakkar nixxina nagħmluha stadium, l-investiment li sar investiment tekniku, iż-żewġ gyms wieħed high performance u wieħed tal-grassroots tassigura li ħajkonna kontinwità u bla dubju ta' xejn l-istennija tagħna hija mbagħad għad-29 ta' Mejju. Minħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima rrimarka li b'dan l-investiment trakka tat-tieni kategorija ġiet żviluppata fit-trakka tal-ogħla livell. Pajjiżna għandu l-potenzjal li jkun ċentru sportiv f'nofs il-Mediterran, pajjiżna għandu l-potenzjal li jorganizza attivitajiet internazzjonali tal-ogħla livell u propju f'Mejju li ġej ħajkunu qegħdin naraw il-lob tal-pajjiżi żgħar u allura possibilità enormi illi bħala pajjiż nuru li kapaċi norganizzaw u fuq kollox nagħtu pjattaforma l-atleti tagħna sabiex jiksbu riżultati fuq livell internazzjonali u allura jikkonfermaw kemm huma ambaxxaturi denji għal pajjiżna. Dan il-proġett se jingħaqad f'kullana ta' diversi proġetti sportivi oħra li seħħu matul is-snin sabiex tissaħħaħ l-infrastruttura sportiva ta' pajjiżna.